Ninsabu lesti biex inkomplu naħdmu bilan li jingħata sinjal b'saħħtu ta' xi jrid il-pajjiż, għax dan il-gvern qatt fadallu ħafna x'joffri. Qal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta indirizza attività politika f'Ħażabbar. Spjega kif il-gvern preżenti huwa affukat fuq ix-xogħol u l-ekonomija, b'din tal-aħħar kibret 4 darbiet iktar minn dik li kienet fl-aħħar sena ta' gvern nazzjonalista. Dan sar meta kienu għadhom ma tħabbrux miżuri importanti. Tnaqqas ukoll id-deficit mingħajr ma ttieħdu iktar flus mingħand in-nies. Barra minn hekk, il-Prim Ministru fakkar li kienu rduppjati il-postijiet tax-xogħol ġodda, għalkemm żied li għad fadal xi jsir biex ikun żgurat li kulħadd ikollu impjieg. Il-Prim Ministru akkuża lil Simon Busuttil li huwa maqtuħ mir-realtà filwaqt li mhux qed joffri soluzzjonijiet biex titjieb il-ħajja tal-Maltin. Aħna lin-nies ngħidulhom, jekk irridu nitkellmu fuq l-Ewropa nitkellmu fuq l-Ewropa, jekk irridu nitkellmu fuq Malta nitkellmu fuq Malta għax m'għandna xejn x'naħbu x'niddejqu li niġu għall-ġudizzju qudiemkom. Il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-politika nazzjonali tax-xogħol. Permezz ta' din il-politika, il-lif tal-maternità se jitħallas mill-Gvern, dan flimkien ma' bosta inċentivi oħra biex in-nies jaħdmu. Nemmen fuq il-ħolqien ta' middle class illi tkun dik il-kategorija li mhix senjura ħafna ma mhix fqira. Imma biex noħolqu dil-middle class ġdida, irridu nerfaw in-nies mix-xifer tal-faqar illi qegħdin fih illum. Għamilha ċara wkoll li dan il-gvern se jkun jibes fuq l-abbużi. Ma jistax ikun li t-taxpayers, jiġifieri kull minn minnkom u minna imur għax-xogħol ta' kuljum, inħallsu mit-taxxi tagħna, ma jistax ikun li dawk it-taxxi jibqgħu jiġru mixruba minn ftit nies illi jabbużaw mis-sistema tar-reġistrar. Ma jistax ikun aktar. Hekk kif temm jelenka miżuri li ħal gvern biex titjieb il-kwalità tal-ħajja tan-nies, Muscat temm jgħid li fl-24 ta' Mejju irrid jingħata sinjal ta' kuraġġ għal pajjiżna biex bekk titkompla l-bidla f'pajjiżna.